U kol tal-maestro tana Mark Spiter Lucas, Spiter Lucas Band u Fabrizio Faniello. Maljares fajnej, ħassejt ninġibet lej u s-saqtej Ħabibsina f'qasr żmien, inti jekk tlaqtu minn ġmil kull imkien B'ritmu wieħed aħna tnejn, b'ħeffajt jinsu dawn il-ġlejn Dobna dawra għal darba darbtejn Għawles biex ngħidlek il-qudiem il-posta f'qalbi u safni minn tarija Dawn il-lejja lilek intenni nisens klim nisqabli miegħek insens minn tarija Dawn il-lejja Fil-ewwa tal-lingwaġġ jiena mill-kuraġġ u bdejt taljat Lilek l-ewwel proġett għalbek minn xi skoprejt bil-fer bkejt B'ritmu wieħed aħna tnejn b'ħeffajt jinsu dawn il-ġlejn Dobna dawra għal darba darbtejn Għawles biex ngħidlek il-qudiem il-posta f'qalbi u safni minn tarija Dawn il-lejja lilek intenni nisens klim nisqabli miegħek insens minn tarija Dawn il-lejja Pass wara pass ħadkun hemm Sab'oġu minn qatt ma jintemm U dejjem f'qalbi skur għandek sehem Bil-ħajja impenjajtni ġansieħor irġajt tajtni Hija f'tajtni dejjem tibqa' dawn l-għajnejja biex ngħidlek il-qudiem il-posta f'qalbi u safni minn tarija Dawn il-lejja lilek intenni nisens klim nisqabli miegħek insens minn tarija Dawn il-lejja Dawn il-lejja Dawn il-lejja Dawn il-lejja Dawn il-lejja Flimkien ingawdu kull mument u ngħixu dan is-sentiment intarija Dawn il-lejja Fil-amor bija fiskos tal-lejla Siebi bisfik u f'dik il-weda f'għajnej Moħħi jisteżer u xien nara Jenx mara ferm u dija wartu sar Jiena missejħa dik l-qalb tan tixtieq Fjamma li tur it-triq Salaħa nifs fil-kien Għandi salaħa taf tismin Bdejna bħaldi Sibna l-ero tawdija Ġenna lina t-tnejn Salaħa l-waqt taġlin Nisma leku fil-bot satin Lilek ħabbejt għal-bira u għal-dejjem Lilek u bħal xejn Għandi kullana ta' tifkiri Kull xinti bessem nisa kull inkwi Torot tagħna dik sija fuq Għatili dejn u ħalli d-dinja fuq Inkwi kif żgħar hija fuq l-isma' ġejjin Ingawdu ħin Saħħa nifs fil-kien Qalbi saħħa tajt tiswin Dejna bħal
Sitting Lilek ħabbejt Għalbina huwa l-bejt Lilek bħalek xejn Saħħal nifs fl-kien Għalbi saħħal Taswit Bdejna bħalbi Sittalina bħalbina Prost demmek, Fabrizio Faniello. Buonasera. Is-sera tat-tajba grazzi wkoll tal-li il-qajt l-istadina wkoll. Hemmhekk għadna kif smajna unet nixtieq ngħid proset il-mużiċisti kollha taħt id-direzzjoni tal-maestro tagħna Mark Spiteri Lucas. U hemmhekk smajna il-passat u l-preżent ta' Fabrizio Faniello permezz dawk il-kanzunetti u issa l-futur x'inhu. Il-futur, min jafu l-futur? Hemm xi ħaġa. Dak ovvjament dak jaf kollox. Però qed taħdem xi ħaġa iktar. Dejjem taħdem dejjem għal kanzunetti ġodda. Ovvjament bħalissa kulħadd jaf li ovvjament il-Eurovision mhux jedem. Ekku, allura ekku. Forsi xi darba jekk jerġa' jiġi, ovvjament naħseb li kollha l-kantanti jkollu bil-ħerqa. Għax importanti tiskanta ngħid dejma lajr. Hemm ħafna nies ma li niltaqa' magħhom taf inti bħalma jagħmlu lili. Ekku. Ovvjament inti tidher fuq television ta' kull nhar ta' sib. Però jkun hemm ħafna kantanti meta ma jsirx. Ikunu għaċċanin biex ovvjament isegwu anke jisimgħu kanzunetti. Ovvjament bħalma taf inti biex inti taħdem kanzunetti ġodda ovvjament għaddejjin xorta ma barra ma Manfred u hekk imma kollox. Aħna fissem il-tim ta' produzzjoni nawgurawlek Fabrizio bħal dejjem u nirrudulek grazzi wkoll tal-li kont parti mill-show tal-lejla. Grazzi lilkom u grazzi wkoll grazzi hemmhekk lil Fabrizio Faniello, ovvjament tagħna żewġ kanzunetti li m'għandhom bżonn tal-ebda introduzzjoni, kanzunetti popolarissimi, speċjalment magħkom milli segwu dan il-programm. Infakkarkom biex tkomplu tibatu l-SMS fuq 5